Merba, un il-qaqom għal-25 program tal-ABS News. Jina Sandra, u l-lum sa nibda bl-ħbar fejn narrafkom li fl-aħħar l-iskejjel għalqu. Wara ħafna nies jitolbu biex jingħalqu l-iskejjel bħala mezz biex jipprevenu t-tixrid ta' Mart, il-ħaddiema tal-massage parlers għalu li huma ma jagħmlux dan l-aġeb kollu u ilhom ixerdu HIV, AIDS, gonorrea u syphilis is-snin twal u ħadqat ma' gerger, anzi, kollox dejjem jispiċċa bil-happy ending. Wara li qed jintalbu biex in-nies ma jgħodux ġo postijiet magħluqa tipu l-knejjes, ħafna fidilu il-Sara qed jagħżlu jitolbu fil-bus stops. Il-qawwa, il-ħeġġa u l-passjoni li juru n-nies fuq l-istop meta jkunu qed jistennew tal-linja biex immorru għax-xogħol tisboq bil-wisq dik li jsibu fil-knisja fejn ġeneralment jispiċċaw jorqdu. U ngħaddu għall-aħbar oħra fejn instab li ħafna Maltin jemlu li tista' tiġġieled il-korona bit-talb u toilet paper. Huwa maħsub li l-Madonna t'Angelik qed tikpi il-hand sanitizer wara li għaxqita bil-melħ u bis-sunflower oil ta' Top Choice. Wara riċerki fil-font instab li l-aktar post fejn hemm l-inqas ċans li tinxteret il-korona huwa fid-dar ċentrali tal-PN. La hemm nies, la arja u lanqas folla. Ġiet magħżula mill-ktieb lon li Planet bħala waħda mill-iktar postijiet solitarji f'Malta. Tajba l-meditazzjoni u biex toqgħod il-miljuni ta' dejn li għandek bil-kwiet u bla tfixkil. Wara ħafna testijiet, ir-riżulta li f'Malta teżisti biss persuna waħda li l-virus coronavirus ma jagħmilu xejn, dan huwa ħadd ħlief Adrian Delija. Anke l-virus jisnobja lil Delija għax tant mhux popolari li anke l-virus ma jikkalkulax. Delija huwa maqjus bħala non-entity. U ngħaddu għall-aħbar oħra, il-ħobbi tipiku Malti li tilħaq salib in-nies ġie fl-aħħar legalizzat. U qed jiġi promoss billi tibgħat email fuq quarantine.covid19@gov.mt. Din l-email tista' tirrapporta lil ġara, lil ħabib, lil min trid u ġibhom f'xeba xitt, speċjalment jekk għadhom kemm ġejjin minn barra. U ngħaddu għall-personaġġ tal-ġiba, din id-darba hija karatteristika umana. Il-ħdura. Wara li tlekwarti tal-majti jkunu l-ħalsu l-voucher tal-istrina fejn wara li tagħmel show bil-karità tkun tista' tagħmel sena tobżoq il-velenu u tixtieq l-affarijiet li l-kull min idejqek. Mumenti ta' ħdura epic kienu relatati ma' dik it-tfajla li ħasbuha qiegħda Pacheville meta fil-fatt kienu ritratti tal-Christmas u dik il-care worker u dak it-tabib li marru għax-xogħol għall-avolja kienu morda. Poeziji Briman Bewsa ta' Mi Beda, Deni u Mewt. Hashtag Proud to be Maltese, not. U għawek nalqu din l-aħħar episodju ta' ABS News, infakkarkom biex tagħmlu subscribe fuq il-YouTube channel tiegħi, like, u follow, u share tal-post u fuq il-page tiegħi. Jina Sandra, minn ximkien minn Malta, nsellmilkom.